ma ftemniex għassija u kwart. Insomma issa ħallik mill-kliet, id-dawn it-tfieħ u tajjeb kif kien. Meta titlaq minn hawn għajt il-verità, tkun tixtieq tħassarni mill-memorja, għad ħsibt fuq x'seta kien, kieku int mhux int u jien mhux jien. Għal dan lejl biss nagħtik l-imħabba bis-sieħa, għal dan lejl biss intaffilek ix-xewqa. Tiġarratni bil-mod, għal dan lejl biss nagħtik l-imħabba bis-sieħa, għal dan lejl biss intaffilek ix-xewqa, għal dan lejl biss ħobni int mingħajr qalbek, għal dan lejl biss għax il-lejla. Fl-axħar, tant ngħidlek li biex doq il-pjano u tkanta wkoll. Tkanta kemm darba jnik imma doq il-pjano l-ewwel darba fil-programm. Ħafna dik kanzunetta oriġinali tiegħek il-lejla b'xejn. Iva, fil-fatt dik li ma' mużika tiegħi u llum nixtieq nsellem il-Pola li xillum ma jiflaħx u Iva nsellmulu minn hawnhekk.